Jekk joġobkom, għajnuna nsalvaw id-dajsa Maltija. Jiena kienet kelli xi 4 snin niftakar jew insomma 5 snin u kieku għali l-ballun meħdejhom biex aħna ninsertajna noqogħdu fuq il-mandrax tal-Bergu. Niftakar imtaraċ hekk dejjaq kieku għali l-ballun dan it-taraċ u insomma mort għalih il-ballun jien u hekk jisu l-ballun waqaf quddiem di l-kamra kienet miftuħa, kien hemm bib miftuħ u x'kien taqwalt jien kontrajt isu hekk. Kontrajt dan il-kajjek kien għadu skanetru. Aħna llum il-ġurnata ngħidulu jkun għadu arbolat, ikun jisuħ jaqbad ikollu il-poppa tiegħu l-kajjek, il-prim li huwa l-kil u jkollu t-sok ta' quddiem. Imma jkollu l-istamnari u l-majjeri qegħdin ġew waħlin, ikun ħajaqbad jibbilanċihom u dawn l-affarijiet. U jien xħerrajtu dal-kajjek qed il-madoffi kemm qed jagħmel xi ħaġa sabiħa dan raġel jien u jekk isni skantajt leħ. Ma nafx naqbad ngħidlek jew niddeskrivi jekk x'ħassej dak il-ħin, imma veru kien oġobni li kien affaxxinani, fimt? U kont qed li xi darba hekk, tant li kien affaxxinani l-oġġett, hekk xi darba nixtieq nagħmel wieħed jien. L-ewwel darba li rajtu da il-Tony Gassar niftakar huwa kienet jagħmel l-ewwel kajjek tar-regatta dak iż-żmien. U mbagħad ġifieri xi 7 snin wara da sirt nafu jien il-dan raġel, mhux dikinhar, imma kien inserta kien l-istess wieħed. L-ewwel darba li mort ħdej Tony Gassar. Għalli inti xi trid? Għetlu jiena rrid nitgħallem nagħmel id-dajjes. Għalli ma ċert milli qed tgħid għetlu mela, għetlek ikun m'iniex ngħidlek hekk jien hu. Niftakar kien tani fallakka kbira, kienet Fagu, bl-Ingliż Beach, l-injam, ħxuna kleb portieri, u da lili biex jitħaq bija, tani sarriq tad-dar. Dar irid joħroġ li l-laq tad-dem dikinhar. Irid jara x'insarrafin fil-verità. Da penġi li moqdif kbir, ta' nissarri għalli bdaqtu. Ejna pajda ħares li ħakim għalli hekk. Għet minn jabda s-sarri daqsek, ħanaq tammaġuna kollok tafla daqsek, xxunek, kif ħaddaħal s-sarri. Somma, u għamil xi 4 sigħat nagħti miegħu jien. Kienet kelli 11 żana ta' mhux illum, għax illum immut miegħu. U naqta biex tħallġi portieri ġo fih. L-araq tad-dinja kollu ħareġ li. Xi l-4 ta' nofsinhar kien ġie lura. Għalli għadek qed taqtaq lu hija, għalli mela bulient. Għalli ħanabbuh fuq il-karozza. Għatlu mela fejn ġelt minn naqtaq, għatlu bażwartni nipprova naqta' jiena. Għalli jien kull ma rid minn għandek li inti tkompli taqta' biss. Nara li inti ma taqtax qalbek. Għalli xejn iktar u xejn iżjed, dak l-iskop. Għalli għaddejt mill-eżami. U mbagħad morna konna qattajnija bil-banzu niftakar din it-tafla. Jena d-dajs rompiċ namela kolla, mill-A sa Z. Jek tgħid li x'tippreferi fiha, id-drawing jogħġobni ħafna. Id-drawing għaxiex inti, mhux id-drawing biss, jiena ġo moħħi, anke qabel nibda nħożza d-dajsa, ġiġa nkun qed nara. Jew nkella x'nixtieq nagħmel, fim? Il-kelma bl-eżatt, għax mhux dejjem irnexxielek, inti jaf ikollok skop mod ieħor. Tħossu x'ħin tagħmilha, tgħid Madonna kieku għamilta hawnhekk hekk kienet tiġi aħjar. Dawn l-affarijiet dek meta inti tkun kallu f'xogħolok dejjem tagħmelhom ta' ġifieri. Kważi qatt ma tkun kuntent 100% bil-biċċa tax-xogħol. Xi jdejjaqni l-iżjed. Jien l-iktar li jdejjaqni ġo d-dajsa naħseb meta nirbuża d-dajsa, toqgħod attent għax inti xi tagħti bil-martel biex iddaħħal l-imsiemer iktar il-ġewwa biex tagħmilha ħsara. Per-eżempju, tkun qed tagħmel speċjalment tal-medalji għax ikollok l-istamna ħafna. Kif tuħu naqas bal bil-musmar, ma laqgħet kisser stamna jew majjera da, m'għandekx fejn tmut. Biex tibni għaddajsa jiswa għandek tarġa, taraġ. Li titilu tarġa. Jekk tipprova taqbes tarġa, jew nkella tinsa parti minnha, jien l-ewwel darba li għamilt kajjek, niftakar kont għamilt insejt nagħmillu il-fettejħija tan-nofs. Issa l-fettejħija tan-nofs kull mija biċċa njama biex ħin inti taqbad torbot miegħu. Huwa jieqpa għalek l-istess l-iskanjetru tiegħu u niftakar kont waħħalt iċ-ċinet u x'ħanet iwaħħalhom kienu dritti x'ħin indunajt li l-kajjek inelaq li ftit. Tgħidx kemm dħalt f'inkwiet għax rġajt ċaqlaqt ħafna affarijiet, fimt? Ma kienx marbut sew inti l-kajjek. Biex il-kajjek kull inkwadajsa tħin qed tibniha
tittara se tagħmel biex torbota ħafna mal-art. Issa iktar ma torbota mal-art u iktar iġiba fissa, iktar aħjar inti mbagħad da tagħmel darba, tagħmel tnej. Inti l-iżball li tkun qed tagħmel bej waħda l-oħra dejjem tipperfezzjonah, fimt? Alla ħares jkun minnu naħseb l-ewwel waħda li tagħmel bil-fors tiġib xi naqa' mhux difetti ta' tnaqqas żbalji ta' nuqqas ta' esperjenza, ta' nuqqas ta' ferħ li jkollok jien l-ewwel kajjek li qabilt. Ħanejdlek din l-istorja żgħira. Kien hemm ħabib tiegħi Tony Kakija u għamiltlu sul bank da Tony, dak kien ħajqdef fiħu. U da bidi jaħseb li qed nipprepara xi ħaġa biex jew ħabba xi qdif jew hekk. U tellajtu bil-qiegħda ġo fih jien, u mbagħad ġib banketta u tlajt jien fih. Għalli sa nagħmlu, għetlu ejja ta' parsijiet naqfu il-feraħ u l-feraħ u l-emozjoni jkunu jiġru bik ħafna f'ċertu affarijiet. Anki għaxin tkun ferħan ħafna biex xogħol tiegħek, fimt, huwa passjonali. Tieħu pjaċir tagħmlu xi kultant. Bil-pjaċir li tibda tagħmlu u anki l-ferħ iġelek tiżbalja x'tibda taġġel. Jekk inti kemm ħaddum tagħmel frejjeġ fil-ħajja. Fl-aħħar tagħlim pereżempju disko prejta kien qal li weċċieħ. Qalli t-twavel toqgħodx tażel inti fi ħadaw jiġu toqgħod ħares lihom u taqra għajnejk, qalli joħroġhom naqa' barra bix-xemx, xarrabhom qalli jarok huma ferdu jmorru. Qalli mbagħad inti kull ma tittamel, tgħid dik il-parti għal hemm, dik il-parti għal hemm, dik il-parti għal hemm. U jiġi waħdu x-xogħol. Amma daw xjuħ, jafu ħafna affarijiet. U jekk jaħdu grazzjom jekk jgħidulek, fahm? Ma jkunu jaħdu jekk ħalluk dbati. Dejjem hekk kienet l-istorja. Dak li tik li mallem inti għax li mallem f'kulinkwa ħaġa ta' ġifieri mhux fid-dajjes, ikollu bniedem magħżul. Jgħid da ta' warajja, it-topics qed ngħidlek jien lilu biss intihom ta' il-ħadd iżjed. Is-sena tal-bini ta' dawn id-dajjes hija meqjusa bħala waħda mill-iktar snajja interessanti u prestiġjużi. Kull parti tad-dajsa għandha isem tagħha u jrid jinħadem mudell għaliha. Ħafna mill-injam irid ikun tajjeb u jista' jiġi mawweġ biex bekk tkun tista' ssir id-dajsa. L-injam irid ikun injam tajjeb għal dan ix-xogħol u l-mastru daxxa jrid jażel l-aħjar biex ikun jista' jaħdmu faċilment. Il-mudelli u t-tifsila jridu jinħadmu skont il-qies u t-tip ta' dajsa li tkun ser tinħadem. Biex tagħmel dajsa l-ewwel l-iktar naħseb biċċa applikattiva l-ewwel titgħallem tħożha. U mhux ħaġa faċli biex titgħallem tħożha. Jiena tallimt kelam biċċa karta srazza, dak kien tajrida Tony Kassar kienet ta' wieħed mallem jissejjaħ jismu kien minn għalija Joseph Kassar ukoll kien minn Bormla u inti tipprova dejjem titgħallem, fimt għax mhux kulħadd jaħdem bl-istess sistema. U insomma minn hemm dejjem nipprova mod il-karta noqgħod ngħid tara għal anki pereżempju issaqsil dak li mallem il-Birgu niftakar kienna raġel xieħ kien jaħdem tas-sena d-dokjart jiġi ħu Dun Giusepp, kont noqgħod imur nisaqsi lilu u dawwal xi isiru u dan għal xi jisrekaw u insomma kont battel art da il-mod kif titgħallem tħossu hekk. U mbagħad isek taqbad tiżvilupp inti u tiskopri iktar l-affarijiet waħdek, fim? Pereżempju, inti tagħmel isek kaxxa, isek qed tara d-dajsa minn quddiem u liema l-min tal-Birgu jkunu jħossuha din il-kaxxa bil-lines immejlin. Dan raġel kien iħossha l-kaxxa bil-lines dritti, dejjem horizontal biss. U id-drawing tiegħu kien ikun aħjar minn taħat ieħor, fimt? Iktar perfett. U inti tibda tgħid imma dan għaliex kien jagħmel hekk u dak kien jagħmel hekk. Dak inti m'intix tikkomunika magħhom, trid tipprova u trid toqgħod tiskopri inti għaliex kien jagħmel hekk u hekk. Jew inkella għaliex kien juża din is-sistema flok di. Darba minnhom kont qed nagħmel dajs la Burza Abuġa, kont qed nagħmelha ġewwa maħżen. U kienu ġew ħafna periti mill-Planning Authority jaraw dan il-maħżen. Daw il-periti spiċċaw iktar iduru mad-dajsa milli ma dal-maħżen u beda jsaqsini jekk l-istess ħaġa fuq id-drawing. Għalli id-drawing kif sirt tal-lim tagħmlu hekk. U qed ngħidu l-istess storja li qed ngħid lilkom. U dal-perit għalli dik eżatt tinħass. Eżatt bħalma jħazzu il-kopli tal-knejjes u hekk l-istess sistema. Il-mastru daxxa li jaħdem id-dajjes kien ikun mallem biżżejjed fis-sena tal-injam li mhux darba jew tnejn kien jitqabbad jagħmel xogħol ieħor, speċjalment fil-knejjes tagħna. ċertu xogħol fil-knejjes jitlob ċertu sena u kapaċità, għalhekk il-mastru daxxa li jagħmel id-dajsa kien ikun kapaċi biex jagħmel dan ix-xogħol. Bħalissa hawn l-artist Manuel Farrugia, l-Awċi,
għalli artist wieħed mill-aqwa li għaw Malta bħalissa qed jagħmel is-saqaf tal-isla u li personali ma jafniex kien f'dak iż-żminijiet. ċempel ħabib tiegħi wieħed Manuel Vassallo, għallu Manuel għallu jkollok għaw biċċa xogħol tidħolla. U da Manuel Vassallo dak qed ngħidu bradelli u daw l-affarijiet tal-knejjes għu jagħmel hekk. Dilettant ħafna jkoll ta' xogħol. Insomma, u għallu nidħol, għallu ħankellem għand ħabib tiegħi nkellmu da Manuel. Għallu jekk fil-każ għallu nidħlula u ġi għandi u jien xi kultant jaġġelna moħħi. Monna naraw is-saqaf għalli kapaċi nawġu hawnhekk li njagħmel u hekk peress li x-xogħol tad-dajjes jidħol ħafna f'tawwieġ ta' njam, insomma dawn l-affarijiet. U għetlu da butirjen, murid li sibna ħafna komplikazzjonijiet ma' twieq u hekk biex iddur man-navi għax inti meta ttawweġ kurvatura waħda mod. Meta inti ttawweġ kurvatura waħda jkollok tundjaturek. Imma mbagħad ikollok tawwieġ oħra ġo fiha, stess komplikat iżjed ħabba it-twieqi, fimt? Allura kellna naqsmuh l-injam u kellna nagħmlulu fird oħra daqqa ta' lupa ġewwa biex ikun jista' iktar idur. U flowdina waħluh b'vit wieħed, spiċċajna waħluhom ġiex viti, insomma, u dejjem tolteraw dawn l-affarijiet, fimt? Ara l-biċċa tan-nofs, il-biċċa tan-nofs imbagħad fejn għandek il-fuq tat-tieqa fejn jingħaqdu flimkien. Peress li id-disin tal-Knisja qiegħed tont. Sakemm badnilu naqas sistema batejna ftit. Imma Manuel kalm ukoll isma' hekk. Jiena kalm imma xi kultant ma nafx ikun jew isħanat. Jibda jidħol li l-araq ġewwa għajnejn nibda nintelef ftit. Manuel kalm ħafna fimt. Xi kultant jikkontrolla niżjed u neħdu naqbad nżjab xulxin. Biċċa xogħol sabiħ ħames. Tkun qed taħdem ma' Manuel qed taħdem ma' bniedem ta' kalibru. Kemm Manuel Vassallo ġifieri u kemm Manuel il-pittur. Tħobb pjaċir. Tkun parti minn tim li tara xogħol tgħid sodisfat bih. U isnismek, kienet naqa ta' challenge għalija wkoll, għax mhix il-linja tiegħi, fimt? Jiena jkolli challenge ma' biċir biha, għax oġġa ġdid u biċir tagħmlu. Tol tara naqa xogħol. Mela, iżlek sirt nafu fil-iktar li sirt close miegħu mill-2017 meta ġejt naqdef ma' Bormla. Alex persuna kif taqbad tgħid li taħsbu taraħ tgħid ta' xi wieħed li bħal speċi ħajħonni, mbagħad meta ssir tafu persuna ħafna orrajt kif taqbad tgħid. Jiena xogħli kien soldat. Fil-ħin liberu tiegħi kont nipprova flok noqgħod il-pjazza mpalla fil-vojt jew hekk. Nara x'nagħmel ma' biċċa njama. X-xogħol tal-njam jogħġobni immens. Id-dajjes narhom bħal oġġett, fejn ngħidu għaw ħafna ma studax jew hekk jgħidulek meta tkun wasal x'imkien tkun għamilt biċċa xogħol ġewwa Knisja. Jien nilablek il-flus li kull min jagħmel dajsa x-xogħol ta' knies ċertu affarijiet jiġri bih. Għax dajsa hija tant li hija top level bħal oġġett għalija personali tada li tħabbatom ma' kull tip ta' biċċa xogħol oħra. Tgħidli li ma' raġuni. Ejn ngħidu nagħmlu bradella ġewwa Knisja, bradella sabiħa. Imma bradella lej esposta għall-elementi. Laħat tieħu xogħol fuqha. Meta għandek dajsa inti, speċjalment tar-regatta, qed tiġġieled mal-ilma, l-ikbar element law fid-dinja. Għandek il-qaddiefa fiha, jridu jisibu da. Hemm ħafna komplikazzjonijiet fiha u meta tagħmel dajsa, isservi 30-50 sena veru spiċċat malaj. Bradella u minnhom 200 sena, 300 sena. Ġewwa l-elementi biex tgħix 30 sena tkun veru biċċa xogħol tajba l-pija mhux se tasal imkien. Dawn id-dajjes għandhom forom li jvarjaw skont ix-xogħol li jkunu sejrin jagħmlu. Ngħidu aħna hemm differenza bejn dajsa li tkun ser tintuża għas-sajd u dik li tkun ser tintuża biex iġġorr il-passiġġieri jew inkella l-merkanzija. Fil-passat dawn id-dajjes kienu ħafna iktar frekwenti, speċjalment fil-portijiet tagħna. Hemm konna naraw dawn id-dajjes tal-pass li kienu jwasslu lin-nies l-art minn abbord il-vapuri. Il-barklora kienu jaħdmu bil-venda u kien fihom spettaklu kolorit fil-port tagħna. Id-dajsa tal-pass, il-mejn tagħha bħala binja hija isa bl-Ingliż tissejħ is-Seawater Taxi ta' Malta. Dik kienet id-dajsa dak iż-żminijiet kienet naqa' differenti millum ta' kienet iktar goffa, iktar robusta u r-raġuni għax kienu jużawha għall-merkanzija li kien għax qabel il-vapuri ma kienux jorbtu mal-mol. Kulħadd marbut fin-nofs, fl-irmix tiegħu u biex iħottu l-vapur. Jew kienu jintużaw id-dajjes tal-latini jew il-luzzijat oprieraw iktar robusti biex jabbu l-affarijiet u l-da. Pereżempju, xogħol bid-dajsa kien hemm ħafna min.
jaħdem mal-bastimenti tan-Navy u hekk Ingliża. Min kien ibiħħilhom illuminati, min kien ibiħħilhom il-pasti u min joħdilhom il-ħwejjeġ, daw l-affarijiet, fim. Plus hekk kienu jużaw id-dajsa biss biex jitilgħu u jinżlu. Fil-port ma stajtx inti jkollok vapur dwara pereżempju l-lifeboat tiegħek u inti tinżel u titla' bil-lifeboat tiegħek, insija dik. Ma nafx hekk il-liġi għadix tottilhom. Qabel imma kienet 100% li l-barklor kellu dritt biex hu jtellek u jniżlek. Jekk inti tuża tiegħek dajsa, titħalla xorta. Il-ħajja qabel kienet globalment differenti hu. Tgħidli x'intejt. Aħna kont timxi niftakar ħeldi ta' Bonja. Il-Birgu kienet globalment differenti. Anki jekk tkun għami, l-irjaħat kont toħbeġ bihom. Niftakar kien hemm bniedem jagħmel il-qubbajt. L-istess wieħed jagħmel l-imqaret. Wenzu, is-sonu. Ħwienet tal-laħam biss ħilda ta' Bonja biss kien hemm xi 4. Kien hemm Dish Grocers, ħanut tat-toys, kien hemm Spiru l-barbier. Illum il-ġurnata kważi kollha spiċċa l-Birgu, illum ma nafx fadal affarijiet. Il-kultura qed tinbidelu. Anki tfal tagħna jien ħan nitkellem għalija. Naslu mill-iskola konna nagħmlu l-homework ta' malaj jew ta' parsi u nitilqu niġru barra nilagħbu. Illum il-ġurnata tfal laqas tarhom barra. In-nannu kien soldat, in-nannu kien beda kien għadu żgħir u kien niftakar kien jgħid li huwa kien fuq kanun x'imkien lejn il-Limara, kien huwa ħoħ. Kellu ħoħ swieru kien żgħar u ġej il-laqam tal-familja tagħna mill-hemm ukoll. Għax kien hemm xi grupp ta' soldati dak iż-żmien kienu jgħidulhom taċċejlu. Kien dejjem beqalsit bit-tinja, fimt? Iż-żarbun dejjem bin-nagedda. U anki da li semmejtlek l-ewwel Toni, Tonanu, Kassar. Kienu konna neħdu biex niċċajtaw ma' nannu, naddu meħdeħ. U ta' borsi missugulu hekk iż-żarbun. Saqajna, tafx kien jagħmel. Għax daw it-tip hekk kisu ex-army, fimt? U daw l-affarijiet kien jħossibhom ħafna, qalzit bit-tinja, mis bit-tinja. Iż-żarbun kollu jleq. Minn daw it-tip kien baqa, fimt, kien baqa jisu baqa fis-servizz ħajtu. U nannu kien iħobb, jagħmel ħafna banketti żgħar, siġġijiet żgħar daw ishom tal-pupi u hekk. U dejjem kont noqgħod nipprova nċekk miegħu, kien jaqbad biċċanjama niftakar jien, kien jorbot li fuq il-morsa, li kienu tellani fuq waħda minn dawn il-banketti, kien jitini s-serriq u kien joqgħod jallimni naqtaw hekk. Murejt li il-panik li hemm biex tagħmel dajsa għal dak iż-żmien għal banketta li kont nagħmel ma' nannu, fimt? Għax ċivu għali ħafna tidħol indib sewwa tas-sena biex tasal tagħmel dajsa jiena komplikata sew, fimt? Bħala biċċa xogħol. Jien li ktar li tħall soldat il-verità ngħidlek ħabba l-baħar. Kif qedtlek l-ewwel in-nannu dejjem miegħu jien ma' missieri huma dejjem jaħdmu fuq il-baħar. Min mat-turisti, min fuq it-tugboats, min ma tal-pilot. Jien tħall soldat għax ħabba il-patrol boats, u meta tħallt soldat niftakar wara reklutaġġ kienet ikkarta. U tażel fejn tittażel inti. Jiena kont ktibtlu first preference insomma, Maritime Squadron, 2 Maritime Squadron, 3 Maritime Squadron ukoll. U x'immort l-offiċċju kien dak iż-żmien training school kien hemm Surġent Xiberras jew staff Xiberras kien nsejt bl-eżatt. Għalli dak kif għamilt Maritime Squadron. Għetlu xin dik iċ-choice tiegħi, għetlu jinek mhux il-baħar. Nerġa' nsib naħseb xogħol ieħor. Il-linja tiegħi. Wieħed mill-ar esperjenza li kelli f'ħajti għana ngħidlek bl-eżatt kien minn għalija bidu ta' Ottubru 2013. L-istorja tiegħi minn ismek waħda mill-iktar affarijiet li qatt rajt f'ħajti jiena ngħidlek il-verità. X'hu wasalt fil-post kif raqbad nara l-affarijiet, qed lu bambini jien intellum ġo qalbi għax tal-bisa kienet l-affari. Immaġna 4 grabs tal-futbol, katafri kollha fil-wiċċa. U minn kollox. Tfal, żgħar, xjuħ, nisar, minn kollox. Devastazzjoni kien hemm. Insomma, kif wasalna fil-post niftakar fuq id-dingi aħna fuq ir-ribb tfajna il-life raft il-baħar kienu telgħu xi 75 persons fuq u da. Dakini, immaġina xarabank minn dawk li jiġu fuq television tal-Brażil tkun hekk ġi bin-nies fuqu. U bdejna nduru naraw minn tfadal ħaj fl-area u kellna xi 75 life jackets qassamnihom.
Wara qassamna il-life jackets, bdejna ntellu n-nies li kien għatem minna l-life jacket u hekk, il-Dr. Ayman sibtu għet jelq dak il-ħin bleżat jien, kien kull ma kienet fadallu idu barra mill-ilma, kont batlu jdeħ, u niftakar l-ewwel kelma letlu. Tad-daqdi kellimtu bil-Malti u fehem nies nidin kelmu bl-aqwa lingwa tiegħu ta' ġifieri. Xin kull metlet, ejja tini idejk ħabib. Ta' idejħu għallek ejja. Ejja. Għallek qed naraw il-filmat ta' meta qegħdin fil-baħar hemmhekk hija dan il-filmat propju hemmhekk qed narawhom. Din ir-raġel. Iva dik ir-raġel, eżatt, dak ir-raġel. Kien jiżu qed jinżel qed jiġġieled biex jiqpa' fil-wiċċ, fimt? Jibda jinżillek bniedem u jitlalek. Insomma, tallaj neħfu d-dingi minn hawn minn hemm. Wieħed milli salvajna, kien konna salvajna 148 għana. X'ħax kien niftakar dawn l-affarijiet, ma danx inqbażew, il-verità ngħidlek biha. Kienet jibsa ħafna, fim, anke għalina. Anke, pereżempju, wara li għaddit il-biċċa tax-xogħol, għamilt jisu 3 xhur, 6 xhur. Mentalment ma kontx qed sew, fim, rajna ħafna affarijiet koroħ. Il-tabib dikinhar kien tilef il-mara u t-tifla jkoll. Nishtaq narf l-ism tiegħu l din ir-raġel għaxen nqollu. Ta' idejħu għallek ejja. Bekk konna niftakar il-ħadd jiena u morna niklu għand il-kunjata u qalt li nhar il-ġimgħa fuq xarabank ikolli ngħid kien hawn wieħed mis-Sirjani li salvajtu, il-kunjata. Qalt li jkolli ngħid għalik bedejt. X'in qalt li jekk niftakar għamlettik qalbi, ġejjeti, ħajkolli mmur fuq il-television. U insomma, jiena ma kontx rajtu, niftakar li kien ikun hemm repetizzjoni xi sija ta' xarabank. U dak il-ħin mbagħad wara lik election net-television u għadna narawha. U x'ħerrajtu ġejjeti qed żguruda. Għax jiena raftu li jien kont salvajtu, fimt? Asset issa daw ħajaslu għalija minn hawn minn hemm. Niftakar dak iż-żmien il-kaptan qal li titmur, għatlu isma' sera, għatlu taf niddejja fuqhom dawn l-affarijiet. Dikinhar qabadlek idejk u llum ġi biex joħodlok idejk. Għaliex ġibni hawnhekk se jintaqa' l-ewwel darba Dr. Ayman mas-suġġent Alex Gatt. Nitkellmu fuq id-dajja ma niddejja qatt. Imma fuq dawn l-affarijiet speċjalment fejetlu ara, jien biex niddiskrivrilek kif kont jien meta kont żgħir. X'jiena da taddim ċertu affarijiet li inti tinbidel ta' taħt fuq. Jien meta kont żgħir niftakar darba minnhom rajt soru. U għamilt xi ġimgħa ma jorqodx għax rajt soru mejta. Għax kienet mejta ta' mhux għax rajt is-soru ġifieri. Imma kemm kont nibża minnhom dawn l-affarijiet. Imbagħad meta kbirt u dħalt xogħol insomma f'dawn l-affarijiet. Mrejdlu minn xiex kelli għaddin l-intelli daw il-kadavri kollha minn ġol-baħar. L-istorja da ma waqfitx hemm. Għadda żmien mbagħad xi 4 snin ma nafx kemm bleżat ta' ġifieri. Kelli problema ma nafx kien nistax ngħidu fej il-problema kien, insomma. U spiċċa operani t-tabib jellili, ġifieri għala kemm il-ġid li tagħmel ġid inti. Da bħal ma opera li t-tabib jopera ħafna n-nies fem. Daqqiet wieħed mit-tajbin it-tabba l-għandna Malta llum fl-onkoloġija ġifieri għamil ħaġa tajba, fimt? Salvajt bniedem, illum il-ġurnata jgħin ħafna nies.